Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Kemm hija ħaġa sabiħa li niltaqgħu flimkien u li niċċelebraw l-Ewkaristija. Illum hija ġurnata ferjali se niċċelebraw l-quddiesa għal vokazzjonijiet saċerdotali. Illum il-ħamis niftakru fl-Ewkaristija u niftakru fit-twaqqif tas-saċerdozju. Għalhekk se niċċelebraw l-quddiesa għal vokazzjonijiet saċerdotali. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa, ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ John Merċieqa u l-familja Xiberras. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti jipprovdejt ħajja għal poplu tiegħek. Sawwa fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-pjetà u tal-qawwa biex irawwem ministri xierqa tal-altari tiegħek u jqajjem difensuri qalbina u twajba tal-Evanġelju tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Fl-Erf hemm spiritu intelligenti, qaddis, waħdini, ta' ħafna għamliet, fin u attiv, jinfet fil-font u teba' ma hemmx fih. ċar u ebda ħsara ma tista' għalih, iħobb il-ġid u misnun sewwa. Xejn ma jżommu u l-ġid jagħmel, iħobb il-bniedem, sod u żgur bl-inkwiet. Kollox jista' u fuq kollox jasses u fl-erwieħ kollha jidħol, imqar f'dawk intelligenti, safja u fini sewwa. Għax l-erf jitħarrek aktar minn kull ħaġa oħra li titħarrek. Minħabba s-safa tiegħu jidħol f'kollox u jinfirex ma' kull imkien. U bħal daħna ħafifa ta' seta ta' Alla, nixxija safja tal-glorja ta' dak li jista' kollox. Għalhekk xejn imdennes ma jidħol fih. U raġġ ta' dawl ta' dejjem, mera bla teba ta' seta ħaddiema ta' Alla u xbija ta' tieba tiegħu. Għalkemm waħdu jista' kollox, jibqa' dak li hu fih innifsu u jġedded kollox. Minn żmien għal żmien jidħol fl-erwieħ qaddisa u jagħmilhom ħbieb ta' Alla u profeti. Xejn ma jħobb Alla jekk mhux dak li jgħix mal-erf. Għax l-erf jiddi aktar mix-xemx u aqwa minn kull ġema ta' kwiekeb, imxebbaħ mad-dawl u isbaħ minnu. Wara dawl il-jum jiġi dlam il-lejl, imma l-erf l-ebda ħażen ma jista' għalih. Jinfirex minn tarf sa tarf tal-art bil-qawwa u jmexxi kollox bil-ħlewwa. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wieġbu għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek hi mwaqfa fis-sod fis-smawiet, minn nisel għal nisel il-fedeltà tiegħek, fuq l-art waqqafta u żammet fis-sod. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. B'digriet tiegħek għadhom sħaħ sal-lum, għax kollox huwa l-qadi tiegħek. It-tifsir ta' kelmtek jagħti d-dawl
ifjem lil min ma jafx. Għal dejjem mulej. Ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni l-kmandamenti tiegħek, ħanibqa' ħaj biex infaħrek, ikunu id-digriti tiegħek il-għajnuna tiegħi. Għal dejjem mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien id-dilja, intom il-frijaj jgħid il-mulej, min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-Farisej staqsew lil Ġesu meta kienet se tiġi s-Saltna Talla. U huwa jġibhom. Is-Saltna Talla ma tiġix b'sinjali li jidhru, lanqas ħadd mhu se jgħid arawha hawn jew hemm, għax araw, is-Saltna Talla fostkom qiegħda. Lid-disċipli tiegħu qalilhom, għad jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed minn żmien bejn il-bniedem u ma tarawhx. U jgħidulkom arawh hawnhu jew arawh hemmu, tmorrux, tiġrux warajhom, għax bħalma berqa l-tleħħ u tiddi minn talfa l-ieħor tas-sema, hekk jidher bejn il-bniedem nhar il-jum tiegħu. Iżda qabel xejn u għandu jbagħti ħafna minn dan in-nisel u jkun miċħud minnu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Wieħed raġel saqsa lill-tifel għaliex imur l-quddiesa kuljum. U dak it-tifel taħ risposta li ma kienx jistennija. Allura ngħidlek, il-quddiesa ta' kuljum hija bħal l-iskola. Allura bħal l-iskola immur kuljum u nitgħallem xi ħaġa kuljum. Allura l-quddies hekk ukoll. Kuljum nitgħallem xi ħaġa, kuljum Alla jkellimni, kuljum Alla jgħidli xi ħaġa. Allura wkoll jiena wkoll kuljum ikolli bżonn xi ħaġa mingħand Alla. Għalhekk imur il-quddiesa kuljum biex nippreżenta lil Alla it-talbiet tiegħi, l-ħtiġijiet tiegħi, id-diffikultajiet tiegħi. Ara, dak ir-raġel staġeb b'din ir-risposta tat-tifel. Naħseb li kien imnebbaħ dak it-tifel. Il-quddiesa ta' kuljum hija bħal skola fejn tħalli lil Alla jkellimna. U l-quddiesa ta' kuljum hija mument meta nippreżentaw lil Alla t-talbiet tagħna, x-xewqat tagħna, l-bżonnijiet tagħna. L-ewwel lezzjoni li smajna bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-ktieb tal-Elf. U qiegħed jagħti deskrizzjoni sabiħa ħafna tal-Elf. Fl-Elf hemm spiritu intelligenti, għaddejs, waħdieni, ta' ħafna għamliet fejn u għattejf. Jinfet fil-fond u teba m'hemmx fih. ċar, u ebda ħsara ma tistaljeħ, iħobb il-ġejt u misnun sewwa. Xemma jżommu u l-ġejt jagħmel iħobb il-bniedem, sot u żgur blankwiet. Kemm hu sabiħ. Qoddim din id-deskrizzjoni tal-Elf ħaġa waħda biss nistgħu nagħmlu. Nitolbu lil Alla jagħtina dan l-Elf. Kemm tkun ħaġa sabiħa din. Kieku l-kol kemm aħna nixxenqu għal dan l-Elf. Kultant il-bnedmin jixxenqu għal affarijiet tad-dinja. Għal ġid tal-art, għal popolarità, għal ħafna affarijiet.
aħna li nġu knisja naħseb ix-xewqa tagħna għandha tkun din. Mulej għadina l-Ispirtu tiegħek, għadina l-Ispirtu Santu. Fil-Vanġelu tal-lum, il-Farizej jistaqsu lil Ġesu. Għalulu, meta se tiġi s-saltna talla? Meta se tiġi s-saltna talla? Kienu semgħu il-Ġesu jippriedka, kienu raw il-Ġesu jagħmel il-mirakli. Is-saltna talla meta ħadiġi? U Ġesu jgħidlu, is-saltna talla foskom qiegħda, ma tiġix b'sinjali hekk b'ħafna storbju. L-Ispirtu ma jagħmilx storbju. Ħafna in-nies ħafna drabi jfittxu dak li hu sensazzjonali ngħidulu. Dak li jagħmel ħafna ħoss, dak li jiġbed ħafna l-attenzjoni. U Ġesu jgħid, is-saltna talla fostkom qiegħda. Tgħid qed jirreferi għalih innifsu u s-saltna talla. Tgħid qed jirreferi għall-Ispirtu Santu li kellu jdawwal il-qlub tagħhom. Is-saltna talla fostkom qiegħda. Jew nkunu llum nitolbu l-Mulej biex illum jagħmilna messaġġiera tal-imħabba tiegħu, tal-Ispirtu tiegħu u tas-saltna tiegħu. Bil-mewt bil-qawmien tiegħu Kristu jagħtina l-qawwa li ngħixu kif kien jgħixu. Nitolbu lil Missier il-grazzja li jsib fina l-għaxqa tiegħu. Ngħidu flimkien ejja mulej u ibqa' magħna. Ejja mulej u ibqa' magħna. Għall-Knisja, meta rrieda tajba tagħna li tgħix il-Vanġelu iċċedi għal kompromessi nitolbu. Fid-dinja li qed tipprogramma dejjem iżjed futur mingħajrek nitolbu. Fl-isperijiet fejn it-tbatija ta' spiss iċċajpar il-fidi u titfijiet tama nitolbu. Fid-djar tagħna mimlija b'kollox imma vojta mill-imħabba u t-talb nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija tina li kull darba li nġu għal-Qudiesa nimlew qalbna bil-kelma tiegħek u bl-Ispirtu tiegħek nitolbu ismana. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk kollha li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna. Nitolbu b'mod speċjali għal dawk li llum se jżuru dan is-santwarju għażejs u jitolbu lil-Omna Marija ta' Pinu nitolbu. Nitolbuk għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li iduru bihom nitolbu. Nitolbuk mulej tagħtina x-xita fejjieda f'waqta ħalli jartna ma ċaħħadniex mill-frott tagħha nitolbu. Grupp ta' saċerdoti Awċejn qegħdin jagħmlu l-irtejr mar-reża nitolbu għalihom biex il-Mulej jagħtihom l-Ispirtu tiegħu u nitolbu għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji nitolbu. U Alla li għalik ma hemm xejn li ma jistax isir. Għatina nitolbuk il-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex insiru dejjem iżjed nixbħu lill-Ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Tolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej il-qattalb u l-offerti tal-poplu tiegħek biex l-amministraturi tal-mistieri tiegħek jikbru dejjem fil-għadd u jibqgħu sħaħ sal-aħħar f'imħabbtek. Bi Kristus Siedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajr. Għax jekk il-ġeħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristus Siedna. Għalhekk nissibu mal-qtajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li tlaħaj il-kalċi li ġarrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejд li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabbru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċukon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarra mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek John Merċieqa u l-familjari xiber ras li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek.
Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismek wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naflu lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna ħarina. Mulej Ġesu Kristu b'nalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif qed minnek il-Missija bil-ħidma tal-Ispiritu Santu qed lid-din dan il-ġesed u t-teħ qaddis tiegħek eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fid-dillejn il-gmanna ħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Għedin fix-xahar ta' Novembru u x-xahar tal-Rbieħ ejn nqum bil-wieqfa u bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien. Sinjurati lill-Rbieħ id-dawl ta' dejjem u l-mistieq. Sinjurati lill-Rbieħ id-dawl ta' dejjem u l-mistieq. Sinjurati lill-Rbieħ id-dawl ta' dejjem u l-mistieq. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-ħobs tas-sema. Għamel li b'dan is-sagrament tal-imħabba iż-żerrija li inti xxerret bil-kotra fil-għalqa tal-Knisja tiegħek tikber u tagħti l-frott billi ħafna jażlu għalihom infushom ix-xorti li jaqduk fl-aħwa kollha. Bi Kristus jedna. Ħanejdu dawk it-tliet Avamarijiet f'ġieħ it-tliet ijiem li l-ġisem ta' Omna Marija dan fil-qabar. Ejjew nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u nitolbu għal dawk il-persuni li nixtiequ nofru dan it-talb għalihom. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Żewġ avviżi xkejknejn, il-lejla se jsir il-ħasil tal-Knisja. Jekk xi ħadd ikun jista' jiġi ħaġa sabiħa ħafna, naturalment mhux qed nippretendu li kull min jisma'na ħajjiġi. Tajjeb imma min jiġi huwa apprezzat ħafna. Għada Monsinjur Isqof se jqaddes qudies hawnhekk fis-6:30 ta' flaxija għal Romol, għal dawk li tilfu żwieġhom jew marthom. Tajjeb ħaġa sabiħa ħafna. Għaddu l-kelma anke lill-oħrajn. Għada fil-għaxija fis-6:30 hawnhekk ta' Pinu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.